Ta' spiss nisimaw kem il-ħajja ija sabiħa, izda mux kollo xu għawartu zar għal kullħat Probabli ftit nintabħu li madwarna jkunem persuna li għaddejja minn momenti ferm diffiċli, bot minnom jaslu li anki neħu ħajjitom bidejom. fil waqt li kazijiet ta' suċidji ma nisimaw bihom fuq il-medzi ta' xandir, jem diversi nis li għamlu xoll impekkabli sabiex dawni tip ta' kazijiet jonsu. Fos dawn emm il-polizija li minzmina zmin jiġu majta biex jantu l-assistenza immedjata taħħom. Importanti li nirapportaw fuq il-post kan jikun immedjatament. Ma li naslu fuq il-post nassessi l il-situazzjoni għaxkull l-kass u differenti. Allora nassessi il każ naraw n-delegaw il-xu għal bejnietna. Naraw kif dal-kass mill-aktar fiss possibli għaxem ħajja involuta għara kollox. Flimkien ma l-polizija emmu koll tima posta mill protezzjoni ċivili, kif jispiega l-leading officer David Kassar, f'dawn it tip ta' kazijiet li fjom ikunem attentat imminenti li persuna twetta suicidju, emzon li l-uffiċja li jużaw prattiċi kauteli, izda effettivi. F'dawn il każi għanzi, nużaw xaħġa li mx soltu, l ispeċi meta e, nirċivu l-koll, aħna nħorġu mhux bis-sireni. F'każi bħal dawn ma noħorġux bis-sireni aħna. E, meta niġu wiċċ ma l persuna nippruvaw kemm jista' jkun nikkalmawhom. Lil imm ix-xogħol siwi li wettqu membri fil-korpi dixxiplinati hemm ukoll Crisis Resolution Malta, organizzazzjoni mhux governattiva li tagħti għajnuniet psikjatriċi dill l-organizzazzjoni taħdem it-fit ma' ta' Cybercrime feħdan il-Korp tal pulizija u t-prova għatieħ biex t-preveni attentati ta' suicidi. Bla dubju jesisti soddisfazzjon kbir fost il-ħaddima kollha meta jirnexxilom jisalvaw ħajja. Soddisfazzjon u għed kbir għax għana polizija għanna għal kol bħal-ħrajn. Mela li bnedem jibqa تره لي وتنتقمي وتقولي يوم في الدسرات الدسراة في أحدم هو سنياس أبيه سدس فاتيوك بيرو